L-ewwel Malta, messaġġ ċar u dirett minn Godfrey Farrugia, kandidat tal-Partit Demokratiku bħala forza nazzjonali għall-elezzjoni ġenerali li jmiss, hekk kif kien wieħed mill-kandidati li jindirizza lil folla taħt it-tinda f'Ħażebbuġ. Intesiet l-irġulija, intesa l-għaqal, intesa l-bżulija biex għal mument it-tmexxija għażlet li tagħti xtura u bekk immorru għal-elezzjoni. Elezzjoni li meta inħarsu leha hija waħda li hija kapriċċ, b'mod partikolari f'mument meta Malta hija il-vetrina tal-Ewropa. Semma sensiela ta' setturi fosthom l-ambjent, is-saħħa, il-ġustizzja soċjali u l-fibra morali tal-pajjiż fost l-oħrajn li qal li għandhom bżonn li l-poplu jagħżel lill-Forza Nazzjonali biex ikunu mħarsa. Waqt l-istess attività semma bela qal li l-Prim Ministru Joseph Muscat minkejja rebħa ta' 36,000 vot ma kienx kapaċi jmexxi għaliex tilef il-valuri tiegħu u għalhekk li issa l-poplu għandu l-għażla li jagħżel lil Malta. Min-naħa tagħha Monika Ġus appellat biex Joseph Muscat jieqaf juża lil kaċċaturi sajjieda u niċeċ oħra tas-soċjetà biex jakkwista l-voti, iżda jaħdem biex jipproteġi l-ambjent. Antoine Borg tkellem dwar il-poplu Malti li issa determinat li jakkwista lura pajjiżu mingħand il-ftit li fl-aħħar 4 snin ħatfuh taħt idejhom għall-interessi personali. Donja Borg wedet li l-Partit Nazzjonalista lest jgħin lill-poplu, jindirizza l-weġġat tal-poplu u kien għalhekk li hi wkoll għażlet li tirrappreżentah fl-elezzjoni ġenerali. L-importanza tad-demokrazija għal garanzija ta' governanza kienet fil-qofol tad-diskors ta' Libu Ġejja Bartolo. Appella lil poplu jagħżel il-Forza Nazzjonali biex jipproteġi l-ambjent u l-ġustizzja. Messaġġ kontra l-korruzzjoni minn Paul Mazzola li ddeskriva l-korruzzjoni bħala problema li teqret lil poplu ftit. Il-korruzzjoni sarraf fil-kollass tas-soċjetà ta' dak kollu li hu ġust iżda jinħataf mill-mafja. Peter Mikallef irrefera għal sensiela ta' persuni li ltaqa' magħhom u li minkejja li ma vvotawx jew ivvotaw lil Partit Nazzjonalista issa se jivvotaw lil Forza Nazzjonali għax iridu li titrionfa issewwa. L-inġustizzja tal-ftit li għaqilgħu il-miljuni waqt li eluf bil-kemm isibu x'jieklu kien is-suġġett fil-qofol tad-diskors ta' David Vassallo. Fakkar kif 4 snin dan il-gvern nesa lil persuni l-aktar vulnerabbli. Edwin Vassallo qal li Joseph Muscat kellu biss roadmap li jkun l-iżgħar Prim Ministru jagħmel 10 snin u jsir sinjur. Wissa li jekk Muscat jerġa' jiġi elett, l-inċertezza ekonomika se tibqa' ħajja f'pajjiżna. Indirizza l-attività f'Ħażebbuġ anke Ian Vassallo li bħala professjonist fil-qasam tas-saħħa fakkar kif gvern laburista bieħda kollu li kien tal-poplu u bħala żagħżugħ wassal it-tħassib taż-żgħażagħ li huma beżana li minħabba l-inċertezza xogħolhom u meddet. L-Assistent Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Jean-Pierre De Bono qal li l-pols tal-Maltin qed jerġa' jħabba tal-Partit Nazzjonalista għaliex il-poplu għaraf li din hija tal-Maltin u qaddaqs illum pajjiżna ma kien qed isejħilna għal opportunità waħda, l-għażla ta' Malta fuq klikka korrotta ta' Kastilja. Dan fil-waqt li l-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Beppe Finekadami fakkar lil poplu li issa reġa' wasal iż-żmien li nażlu lil Malta. Wieħed li jkun rappreżentant den biex jiżgura li pajjiżna joħroġ mill-kriżi li jinsab fiha.